L-istipendji huma investiment dirett fil-kapaċitajiet ta' żgħażagħ tagħna qed nagħtu garanzija li l-istipendji jibdew jiżdiedu bil-kumpens tal-għoli tal-ħajja pro rata sabiex nassiguraw li jkunu jirriflettu aħjar l-ħtiġijiet finanzjarji tal-istudju. Din kienet waħda mill-proposti tal-Partit Laburista qabel l-elezzjoni li għaddiet u li mistennija tibda tidħol fis-seħħ mill-baġġett li jmiss. Permezz ta' din il-miżura ser ikunu qegħdin issaħħu l-istipendji għall-istudenti. Fama tagħna bħala Pals u anke l-opinjoni personali tiegħi naħseb li din hija miżura tajba ħafna għall-istudenti għaliex l-istipendju għandu dejjem jirrifletti anke l-qagħda finanzjarja tal-istudent. Il-punt ieħor li nsemmi huwa l-fatt li l-istipendju huwa parti importanti u integrali mir-relazzjoni bejn il-gvern u l-istudenti. Li l-istudenti jdaħħlu wkoll dik l-element ta' fiscal morality fil-ħsieb tagħhom anke wara li temmu l-istudji tagħhom. L-istipendju huwa importanti, huwa vitali ma jintmiss, anzi jiżdied. Milli rajna fl-aħħar xhur fi żmien l-elezzjoni ġenerali kien hemm qbil bejn żewġ partiti illi l-istipendju jiżdied skont il-cost of living. Jiġifieri huwa importanti li dan sa jsir realtà għaliex at the end of the day ħajjin il-ħafna u ħafna studenti u l-familji tagħhom. Din il-weda kienet riaffermata mill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-aħħar laqgħa mal-membri tal-pubbliku fl-għeluq tal-konsultazzjoni pubblika gvern li jisma'. Beħsiebna l-istipendji pro rata, jiġifieri li jiżdiedu bil-kola, indaħluhom mill-budget li ġej li nkunu qegħdin nibdew inżidu l-istipendji tal-istudenti mill-budget illi ġej. Intant is-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill Studenti Universitarji John Gabarretta wkoll kellu reazzjoni pożittiva għal din il-proposta. Il-Kunsill Studenti Universitarji dejjem naħsbu li kull investiment fl-edukazzjoni huwa xi ħaġa ta' benefiċċju għall-istudenti u anki għall-pajjiż. Ovvjament, naturalment il-pożizzjoni tagħna dejjem kienet favur, huwa żvilupp pożittiv għall-istudenti kif ukoll għall-edukazzjoni. U għażiet jgħid li l-KSU ser tkun qed issegwi kwalunkwe żviluppi li jistgħu jsiru partikolarment dwar min ser jibbenefika minn din l-iskema u kif eżatt ser tkun implementata.